Il-Gvern jinvesti 146,000 euro fuq kull student tul il-perkors tal-edukazzjoni tiegħu, mill-kindergarten sa ma jlest il-kors fl-università biex jingħata l-għodot neċessarji u l-edukazzjoni mistħoqqa. Ħabbar dan il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima waqt li kien qiegħed iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Ivan Bartolo. ċifri li kiseb One News juru kif dan l-investiment f'kull student jinqasam f'4 stadji differenti tal-istudji tiegħu. Waqt li matul is-sentejn tal-kindergarten il-Gvern jinvesti 10,000 euro kull student. Fil-primarja u s-sekondarja dan jitlaq għal 88,000 euro. Meta studenti jażlu li jkomplu jistudjaw wara l-età obbligatorja ta' 16-il sena, jiġifieri fil-livell post-sekondarju, il-Gvern jinvesti 12,000 euro oħra għal kull student u studenta. Min barra dan waqt il-kors tal-Università jew edukazzjoni oħra f'livell terzjarju fejn l-istudenti Maltin u Għawċin ukoll jistgħu japplikaw għalih mingħajr ħlas. Differenti minn ħafna pajjiżi oħrajn, il-Gvern jinvesti l-akbar ammont fil-perkors kollu. Fil-fatt hawn l-ammont ilaħaq madwar 36,000 euro kull student. Dwar dan One News ħa reazzjoni tal-Ministru Grima li spjegalna dan l-investiment fit-tfal li huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna u għalhekk jistħoq ilhom l-aqwa edukazzjoni possibbli. Tfal tagħna jistħoq ilhom l-aqwa investiment li tfal tagħna jridu jingħataw l-opportunitajiet u allura l-għodda sabiex jilħqu dak li huwa l-iżvilupp sieħ tagħhom. U l-fatt li qegħdin naraw investiment fuq lidna li dejjem jikber minn sena għall-oħra jikkonferma dik li hija r-rida tagħna ningħatu l-opportunitajiet daw it-tfal sabiex mhux biss jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom imma anke jkunu qegħdin jikkumplementaw dan l-iżvilupp permezz ta' karrieri illi jagħtu l-frott meħtieġ. Il-Ministru kompla jispjega kif minn barra l-investiment fl-istudenti dan il-Gvern qed ikompli jinvesti fl-edukazzjoni ta' pajjiżna bla preċedent, fosthom fl-infrastruttura permezz ta' skejjel ġodda madwar Malta u Għawdex, u anke fir-riżorsa umana permezz ta' ftehimiet kollettivi b'titjib konsiderevoli fil-pakkett finanzjarju u l-kundizzjonijiet tal-professjonisti u l-għalliema. Minħabba li l-akbar ammont ta' investiment fit-tfal isir fil-perkors tal-11-il sena li l-istudenti jdumu waqt l-iskola obbligatorja, jiġifieri sas-sekondarja, il-Ministru tenna li bħalissa għaddejjin aktar proġetti innovattivi fit-teknoloġija. Propju din is-sena tajna it-2-in-1 devices għat-tfal tagħna għamilna investiment qawwi bla preċedent anke f'dak l-aspett li għandu x'jaqsam mal-litterizmu u allura investiment propju dirett fit-tfal tagħna u anke f'Settembru illi ġej ħankunu qed nagħtu l-laptops li tfal ta' 7, 8 u 9 sena sabiex propju nassiguraw li daw it-tfal ikollhom l-għodda neċessarji sabiex jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom.